komplexi kuin Hinehtia Fas. Kelle u jordu sa' kem jibda insights li huwa il-program ta' Norma. Illi vera ikuntart Norma, ma' nitnej ċejba. Vera. Vera ikun. Kulkart. Tal-bendu t-tawwe, bara. Unna garanti lek jeni nofsinni s-iddar. Kulkart t-tawwe. Barwe. Inti ġeni xaqtu b'għajja bil-program taħka. Kun onest. Jo dur. Nista xejti ba' jishti. Ej, man, belajbet. Ġili, ma' għatma wasal sana. Għadda i, torħot. Għadda bejt istata sal iktar. Ejja, ej. Isma, til-fat, aħna taf xamilna. U għawnek jien nishtiq li jisimawna daqxej dirigenti tal-istazzjoni. Aħna qed nagħmlu l-biċċata għana, aħna qed li konna available inti tulek, imma morna nistaqsu n-nies, tajjeb, jekk jaraw xi insights jew le. Ejwa, għodkwita. Ħantik lażliet, qogħod attenta x'daw ġorru ingredjenti ieħor. U lażliet huma. Ah! Rawħ. B! Ma jafux bieħ, ċe irraqadhom. Be, ma jafux bieħ. Skon saqsejtu għom. Be, saqsejni għom nafrekki finnum għaddin għom. Aħna ġurnalisti seri. Għaw minn joqat jihu bieċa minna u bieċa minna mu jgħamil storja oħra. Le, għanna ma naqsaw xe għara għanorua. Laqna. All right, għara naqra, da. Mux biċċajt, it-tielet darba li ġejna nipruvaw nifilmjaw għad il-biċċa xorġ dejjem biċċita, imma l-lum id-deċidejt li rrit namela. Ġejta hawnhekk biex nistaqsi l-innies jekk jafux bih dal-programm li tagħmel Norma fil-ħinijiet tard bil-lejl il-ħadd filgħaxija. Insights. Ejjew miegħi ħa naraw in-nies jafux bih. Sorry, sieħ bi Malti. Għalli jista' jkun ġi l-ismaj bih il-programm Insights. Ta' Norma saliba. Taf minni Norma. Ej, għalmenu jaf minni, thank you, sieħ, biex hekk qed nippruvaw wieħed. Ġieri smajt bil-programm Insights ta' Norma saliba. Le, ta' sorry. Taf minni imma ej. Norma saliba hija taf minni. Ma xed tagħmel programm ma jaraħħa. Jiddispjaċejni jew. Anke jiena għaliha. Thank you, hi. Thank you. Li jaraw. Bil-lejl, xie 11 bil-lejl. Insomma, bat naraw. Naf. Xie nimnejja għande. Ġiri smajtu bil-program Insights. Le. Norma saliba. Ma nerax televizjon. Le, la, sorry, thank you. Ċej. Ġiri smajt bil-program Insights. Le, Norma saliba, taf minni. Ġiri smajt bil-Insights il-program. Le. Ta' Norma saliba. Le, le. Ta' fan Norma saliba. Le. Ma' nġiġ. Xirdax il-ħat ikum. Le. Torqok meni? Le, iba. Norma u paċenzja, ibdel il-ħin għax ħatmu jaraħ dal-program. Insajs le, ma' nafx ta' l-ħat. Fil-ħaxija fuq il-PBS. Ta' Norma. Ma nafx ta' xejn jiena norqod mikwini jiżoli ta'. Ma tar tal-ik. Għax fil-11 ikun. Fil-11 ta' bil-lejn kun. Missa tibdlu vera? Eh? Missa tibdlu l-ħin. Ej, żgur, tagħmlu mqar wara l-aħbarijiet. Hekk għattilha jien. Thank you, hej. Da ħin. X'inhu? Inti mhix li tidea li kum ma di titħagaw. Ta' dan u san. Tagħna ta' fix-xinu l-programm. Eh? Xi disa. Mhux ħażin tajjeb. Disa tajjeb. Mala fil-11 ta' bil-lejn. Taraħ il-programm Insights ta' Norma? Le. Il-ħadd ikun xi 11. Ta' flgħodu qed ngħid. Le fil-ħaxija. Thank you għal qed ngħidulha aħna wkoll. U Norma ħelwa ma mbagħad. Aha, għandi ritratt tagħha u ġennek ħanurjulek. Fija da, oh. Mista' lew. Mista tagħmlu iktar kmieni jo. Għandek raġun. Thank you, sieħbi. Kiku jagħmlu kmien narax. Xie dak il-ħin minn jaraħ. Oh, ekket najdu. Nis ikun u rriqdin. Rriqdin u rraqdu il-tfal. Għajdila, għajdila, Norma, hi, hu, paċen si ktar kmini. Norma, jek jista dejjem fil-futuru, għamlu kmini, mux għadax ta' bil-lejl. Dak ħin biex nis jgħodu jaraw. Thank you, sieħbi. Thank you. Naħna nejnu nis nista.